Il-kellim ewlieni Laburista Charles John jgħid li d-dubji mqanqla mill-Economist Intelligence Unit dwar il-figuri tal-esportazzjoni ta' pajjiżna huma ta' tħassib. L-Economist Intelligence Unit tkellem dwar il-figuri tal-esportazzjoni maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ta' pajjiżna u li kwothom ukoll il-Ministru Tonio Fenek. Dawn il-figuri suppost orew tkabbir kbir fl-esportazzjoni. Jekk wieħed jagħti ħarsa sew lejn din l-istatistika mill-ewwel jinduna li żieda fl-esportazzjoni hija dovuta għal fatt li kien hemm żieda ta' aktar minn 300% fl-esportazzjoni taż-żejt. Iżda rapport tal-Economist Intelligence Unit jgħid li din hija xi ħaġa mhux tas-soltu meta tqis li Malta ma tipproduċix żejt u figuri preċedenti qatt ma mmarkaw żidiet ta' dan it-tip. Dalgħodu kienet qed issir laqgħa bejn il-Gvern u l-GRTU li tirrappreżenta lid-distributuri tal-gass. Dan wara li d-distributuri baqgħu mhux qegħdin ibigħu ċilindri tal-gass. Il-laqgħa kienet qiegħda ssir fil-Ministeru ta' George Puluccino. Sa ftit tal-ħin qabel ma bdiet il-laqgħa kien hemm dubju serji dwar kemm din kienet ser issir. Dan għaliex sal-aħħar il-Gvern baqa' jinsisti mad-distributuri li mhux ser jiltaqa' magħhom qabel ma jwaqfu l-azzjoni li ħadu dik li ma jqasmux iċ-ċilindri. Kien biss ftit minuti qabel bdiet il-laqgħa li l-Gvern aċċetta li jiltaqa' mal-GRTU li tirrappreżenta lid-distributuri tal-gass minkejja li l-azzjoni għadha fis-seħħ. Ser isir illum fit-3:15 wara nofsinhar il-funeral ta' Michael Xiberras, il-vittma tal-inċident ta' traffiku bejn vettura u mutur li seħħet is-sibt li għadda. Il-ġisem mejjed ta' Michael Xiberras kien instab 5 sigħat wara li seħħ l-inċident fuq siġra permezz tal-użu tal-helikopter. Ġimgħa wara li ħareġ l-ewwel każ ta' scabies fi skola baqgħu jiġu identifikati każijiet ġodda ta' din l-infezzjoni mhux biss fl-iskejjel. Sal-bieraħ in-numru ta' każi identifikati ta' scabies tela għal 71 bil-maġġor parti tagħhom issa huma adulti. Tul il-jum tal-bieraħ 3 adulti instabu li kienu infettati b'din l-imxija. Skont id-Dipartiment tas-Saħħa il-bieraħ ma kienu identifikati ebda każijiet fi skejjel. Minkejja li l-scabies qiegħda tinfirex brata kemm xejn maġla m'hemmx lok għall-alarm għaliex din tista' tiġi kkurata bi krema apposta. Fil-Greċja llum jibda strajk ġenerali ta' jumejn li mistenni jwaqqaf pajjiż ħieħ. Mistennija li jkunu affettwati titjiriet is-sistema ta' trasport, is-sistema tal-ġbir tal-iskart, fewqat li ħwienet u uffiċċji mistennija jibqgħu magħluqa. Huma mistennija wkoll aktar protesti fateni. Dan qed isir tul ġranet li fihom il-Parlament ser ikun qed jivvota fuq miżuri ta' awsterità ġodda. It-temp mistenni jkun b'waqtiet xemxin matul il-jum li jsir ftit imsaħħab, il-viżibilità tajba, riħ ħafif għal moderat minn nofsinhar, baħar ġeneralment ħafif b'imbagħad ftit il xejn. L-ogħla temperatura 22 grad, lanqas 17 grad, dik tal-baħar 23 grad, l-indiċi UV 5.